Il-Gvern mistenni jintensifika l-ħidma tiegħu b'risq il-ġid tal-poplu Malti u għawċi kollu. Dan ħareġ minn intervista li tal-Prim Ministru Robert Abela fuq One il-ħadd filgħodu fejn enfasizza l-importanza ta' aktar ħidma fix-xhur tas-sajf. Wettaqna 70% tal-manifest elettorali. Riżultat b'saħħtu ħafna, però fadal 30% oħra xiridu wet. U għalhekk illi dan is-sajf irid ikun wieħed fejn il-pedala tal-gass fil-waqt li forsi tradizzjonalment dak li jkun fis-sajf jom qarizhom ma stabli jew jtellaħ ħaftit il fuq. Jien ngħid iridu nniżluha kompletament l-isfel. Kompletament l-isfel għaliex fil-waqt li qed naraw ekonomiji internazzjonali jotru, aħna hekk għax qed inkunu b'saħħitna u determinati fil-ħidma ffukata tagħna, qed naraw ekonomija li qiegħda tkompli tikber bis-saħħa. Qed naraw investiment dirett barrani kif ukoll dak lokali ta' kwalità illi jkompli ġej lejn pajjiżna. Fil-fatt matul l-intervista Dr. Abela ċenna wkoll l-messaġġi li għamel barra minn Malta fejn elenka l-ħidma sfiqa li qed issir fuq isma' speċifiċi bħas-saltna ta' dritt. Sena mort qudiem il-Kunsill tal-Ewropa u għattilhom aħna minna hekk u hekk. U meta ġejt mistoqsi dak id-domandi kollha, stajt iwieġeb bl-ikbar libertà u bl-ikbar kumdità u għattilli llum ir-riformi li għamel pajjiżna joffru template tal-pajjiżi oħrajn x'jistgħu jagħmlu biex isaħħu l-livell ta' governanza tagħhom. Madankollu l-Prim Ministru saħaq li minkejja l-ħidma tal-Gvern b'inizjattivi bħat tibdil kostituzzjonali b'miżuri dwar il-ġudikatura li anke rridithom il-ġudikatura stess l-Oppożizzjoni għażlet li tivvota kontra. Apparti minn hekk temm oħra li karatterizzat żjarat internazzjonali tal-Prim Ministru Malti din il-ġimgħa kienet l-immigrazzjoni regolari fejn ħabbar kif fil-jiem li ġejjin din it-tema se tkun qed tara interventi ieħor iffukat tal-Gvern. Għalhekk fil-jiem li ġejjin flimkien mal-Kummissarju Ewropew responsabbli mill-immigrazzjoni, aħna u l-Ministru Bajrin Kamilleri se mmorru l-Libja flimkien ma' rappreżentanti mal-Ministru Grieg, mal-Ministru Taljan ukoll. Immorru on the ground naħdmu għax bekk iġib ir-riżultati. Dr. Abela kontrasta l-ħidma ffukata tal-Gvern mal-aġir tal-Oppożizzjoni li bħalissa tinsab medija fi ġlied intern. Illum għandna din ir-responsabilità mill-ġdid mixħuta fuq spallitna illi aħna l-uniku moviment li nistgħu nibqgħu nżommu lil dan il-pajjiż miexi b'mod stabbli u ffokat il qudiem. U dak li qegħdin nagħmlu, jiġifieri full focus fuq it-twettiq tal-manifest elettorali, full focus fuq li nindirizzaw ir-realtajiet individwali tan-nies, full focus fuq li niżguraw li l-investimenti ta' kull negozju ġewwa dan il-pajjiż jimmaterjalizzaw u jirnexxu biex nibqgħu nsaħħu s-suq tax-xogħol, biex nibqgħu nipprovdu l-aqwa opportunitajiet lil ħaddiema kollha tagħna biex insaħħu l-kwalità tal-ħajja tal-Awċin u tal-Maltin kollha u bekk nibqgħu niżguraw pajjiż ta' suċċess.